Żagħżugħ ta' 19-il sena qed isofri minn ġrieħi serji kif għall-ħabta ta' 6:15 tal-ħadd filgħaxija sab ruħu f'diffikultà waqt li kienet jom f'bajja f'San Pawl il-Baħar. Iż-żagħżugħ minn Rumanija iżda resident il-Qawra ġie nnotat minn dawk ta' madwaru li kien qiegħed jereq u minnu fih tellawh fuq l-art u ngħata wkoll l-ewwel għajnuna minn dawk preżenti filwaqt li ntalbet l-għajnuna ta' tim mediku. Fuq il-post waslet ambulanza li ħadet il-vittma lejn l-isptar Mater Dei għall-kura fejn hemmhekk ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ta' natura serja. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Claire Staffrat Zamit li ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta li ġiet appuntata. L-investigazzjoni tal-Pulizija dwar dan l-inċident għadha għaddejja. Tfajla ta' 22 sena minn Naxxar soffriet ġrieħi gravi wara li kienet involuta f'inċident ta' traffiku. Hija kienet passiġġiera fuq mutur ma' raġel ta' 36 sena mill-Florjana. L-inċident seħħ il-ħadd bil-lejl għal ħabta tal-11 fit-triq Elija Żammit f'San Ġiljan. Skont kelliema l-Pulizija għal xi raġuni l-mutur baqa' dieħel fuq karozza pparkjata mal-ġenb ta' triq. Kemm is-sewwieq kif ukoll il-passiġġiera tal-mutur ittieħdu l-isptar Mater Dei permezz ta' ambulanza sabiex jingħataw il-kura meħtieġa. Aktar tard it-tfajla ġiet iċċertifikata li qed issofri minn ġrieħi ta' natura gravi filwaqt li r-raġel ġie iċċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ta' natura ħafifa.